Twildet fl-1920. Marie Gallia fl-10 ta' Diċembru li għadda iċċelebrat telu il-105 snin tagħha. Marie li tgħix f'San Pawl il-Baħar hija t-tieni wild fost 14 laħwa u hija om ta' żewġ titfal, nanna ta' 4 u bużnanna ta' 8. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg, żar lil Marija fir-residenza tagħha fejn laqatu biħġara u rrakkontatlu wħud mill-esperjenzi u l-ġrajiet ta' ħajjitha. Matul din iż-żjara hija rrakkontat kif meta kellha fuq l-20 sena kienet faqqat it-tieni gwerra dinjija u dak iż-żmien flimkien mal-familja tagħha magħrufa bil-laqam tan-naħla kellhom imorru joqogħdu fl-inħawi ta' San Martin f'San Pawl il-Baħar. Marie lura fi żmien kienet taħdem bħala ħajjata, xogħol li għamlet għal tan snin fejn bosta jafuha bħala ħajjata prima li ħititilhom l-ilbisi tat-tieġ saħansitra ta' nies prominenti fil-Gżejjer Maltin. Hija ħitet ukoll it-tibdila ta' Alexandra Mattei, mart George Borg Olivier, għall-okkażjoni ta' ċerimonja ta' jum l-Indipendenza. Marie spjegat li s-sigriet biex persuna tgħix ħajja fit-tul huwa li ma tinkwetax iż-żejjed u li żżomm ruħha attiva. Għal din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg, kien akkumpanjat mix-Shadow Minister Graziella Gallia. Preżenti wkoll kien hemm iż-żewġ ulied tal-anzjana u l-irġiel tagħhom.